hemm bżonn li nkoll flimkien inqumu għall-okkażjoni u nikbru. Ma jistax ikun il-poplu ejja illi kollu politiċi illi jimxu b'mod dilettantesk u kultant pueril. Allura din hija l-istedina li qed nagħmel pubbliku l-Prim Ministru ejjew nimxu l-qudiem għal ġid tal-pajjiż. Stqarrija ċara fil-messaġġ tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kien intervistat fuq l-istazzjon tar-radju Net FM fejn tenna fost l-oħrajn biex il-politika Maltija tkun qed tirrifletti ħidma fejjieda l-poplu Malti u mhux mibnija fuq attakki qarrieqa. Bernard Grech tkellem ukoll dwar l-aħħar żviluppi fuq kif Robert Abela qed jaħbi d-dikjerazzjonijiet tiegħu tat-taxxa ta' qabel l-2017 dan fid-dawl il-Prim Ministru inqabad jabbuża mill-pożizzjoni tiegħu u wisset jipprova jiddevja l-iskrutinju minn fuqu u qal li issa huwa fatt li l-Prim Ministru inqabad li tkellem mal-Kummissarju tat-Taxxa Marvin Gertie dwar dettalji personali tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Tul l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista lenka li l-poplu Malti rid politiċi maturi li jikkwidaw lill-poplu u appella biex il-politika timxi fuq mod ġust u mhux politika tad-dilettanti iżda jrid li Malta ikollha politika fatwali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-qasam tal-familja fejn tenna li l-Partit Nazzjonalista permezz tal-proposti li ppreżenta u li se jibqa' jippreżenta ressaq diġà numru ta' emendi li se jgħinu biex il-problemi preżenti fil-qorti tal-familja ikunu eliminati jew imrażna. Ma jistax ikollok tfal li jagħmlu xhur li ma jarawx il-ġenituri. Ma jistax ikollok koppji li għax għandhom diffikultà fil-familja fi żwieġ tagħhom jidħlu l-qorti u jdumu l-ġimgħat kultant ix-xhur biex ikollhom rikors biex jiġi deċiż. Mela allura kif iridu nittejbuha? Iridu ntejbuha żgur billi nżidu wkoll il-manodopera, nżidu hekk hemm bżonn iva l-imħalfin. Appella fost l-oħrajn biex fil-qorti tal-familja jkollna esperti li jkunu full-time u li jgħinu lill-familji u lill-proċess legali. Intant Bernard Grech qal li fl-ewwel xhur tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista ħadem ma' kulħadd biex flimkien tkun imwettqa politika ġusta u ta' fejda u għalaq b'dan l-appell fejn tenna li jisserdu naħdmu biex il-Partit Nazzjonalista ikompli jissaħħaħ u jkun l-alternattiva denja għat-tmexxija ta' pajjiżna. Ejja nkomplu nikkomunikaw il-messaġġ politiku, ejja nkomplu mmissu l-qlub tan-nies li n-nies li qegħdin isegwuna mid-dar għamlu koraġġ, il-Partit Nazzjonalista huwa ħaj, il-Partit Nazzjonalista qed jikber, qed jissaħħaħ u jekk Alla jrid se jerġa' jkun forza politika speċjali u partikolari f'din is-sena u fis-snin li ġejjin. James Aronellu, Net News.